Inselmilkom. Illum it-2 ta' Mejju, il-Knisja f'Malta tiċċelebra l-festa ta' San Ġorġ Preca, saċerdot u fundatur tas-Soċjetà tad-Dottrina Nisranija magħrufa bħala il-MUSEUM. Din is-sena minħabba li d-9 ta' Mejju waqaf is-sitħat tal-Għid, il-festa ta' San Ġorġ imxiet b'ġurnata. Nilqakom għal Quddiesa u Rużarju tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Xikluna mill-Awditorju tad-Dar Ġenerali tal-Mużew fil-Blat tal-Bajda. Jikkonċelebraw Dun Kevin Xkembri, assistent ekleżjastiku għas-Soċjetà tal-Mużew, Dun Walter Kawki, l-Arċipriet tal-Parroċċa ta' San Gejtanu il-Ħamrun u Patri Guido Mikallef. Illum, bl-interċessjoni ta' San Ġorġ Preca nitolbu lil Mulej Ġesu sabiex nimxu fuq it-talim u l-eżempju li tagħna San Ġorġ u jkunu ta' salvazzjoni għal ruħna. Grazzi Sinjur Alla u waħfirli Sinjur Alla. L-isem tal-Missieru tal-Ibnu tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Kif tafu il-festa ta' San Ġorġ Preca kull sena taħbad fid-9 ta' Mejju, peress li l-bieraħ kien il-ħadd u wieħed mill-ħdud tal-Għid, il-festa ta' San Ġorġ din is-sena ġiet trasferita għal-jum ta' wara. Għalhekk illum qegħdin nagħmlu din it-tifkira, din il-festa għażiża ta' dan is-saċerdot Quddies u nitolbu ħafna l-interċessjoni ta' San Ġorġ Preca. Nitlob lil kull min hawn preżenti, lil kull min qiegħed isegwina biex f'dan il-mument nagħmlu intenzjoni għal xi ħadd għażiż għalina nfusna u nitolbu grazzja bl-interċessjoni ta' San Ġorġ Preca. Talba għażiża għal San Ġorġ Preca kienet talba qasira imma li tgħid kollox, ngħiduha flimkien. Grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi flat lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattal tagħna. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek Quddies, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu.
U Alla insejjaħt lill-qassis tiegħek San Ġorġ Preca għall-Ministeru tal-Evanġelizzazzjoni. Għatina nitolbuk l-imħeġġin bit-tagħlim tiegħu, aħna wkoll inħabirku bla għeda għas-saħħa tad-dinja u biex jitkattar il-għadd ta' dawk li jemmnu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb ta' bin Sirak. Min iħares il-liġi jeleb il-ġibdiet tiegħu, imma l-biża' tal-mulej iwassal għall-erb sħiħ. Ma jitallimx minn m'għandux għaqal, imma hemm għaqal li jkattar l-imrar. Talim l-għaref jikber bħala rar u t-twissija tiegħu bħal għajn ta' ilma ġieri. Qalb li blaħ bħal vażett imxaqqaq, ebda talim maż-żomm. Jekk jismak li maref minn għandu l-talim, ifaħru u jżid miegħu. Jisimgħu minn ħajtu jgħaddiha fix-xalar, imma ma jogħġbux u jitfgħu wara daru. Diskors li blaħ u bħal tabija fi vjaġġ, imma fuq fomm bniedem li jifhem tinsab il-ħlewwa. Dak li jgħid laqli u nfittex fil-laqat u f'qalbhom jibqgħu jaħsbu fuqu. Bħal tiżjin tad-deb u t-talim għall-laqli u bħal brazzuletta fid-driegħu il-lemini. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali flimkien. Għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Triq tal-kmandamenti tiegħek. Għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Jiena rrid nibqa' fiha sal-aħħar. Femni biex inħares il-liġi tiegħek u nagħmilha b'qalbi kollha. Flimkien, għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Mexxini mill-modijiet tal-kmandamenti tiegħek għax fiha nsib l-għaxqa tiegħi. Iġbid li qalbi lejn il-praċetti tiegħek u mhux lejn ir-reba. Flimkien, għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Tħallix lill għajnejja jħarsu lejn il-fruqa. Għatini l-ħajja bil-kelma tiegħek. Żomm il-weda li għamilt mal-qaddej tiegħek li int għamilt ma' dawk li jibżgħu minnek. Flimkien, għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Warrab minni l-għajb li nibża minnu, għax tajbin huma id-digreti tiegħek. Ara kif jiena mxenna għal preċetti tiegħek, fil-ġustizzja tiegħek għatini l-ħajja. Flimkien, għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Ħatinżel fuq it-jubitek mulej u s-salvazzjoni tiegħek skont il-weda tiegħek. Imbagħad nagħti weda tweġiba lil min jajjarni għax jien nafda fil-kelma tiegħek. Flimkien, għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. It-tieni qari. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Inti mela ibni, qawwi ruħek fil-grazzja li hi fi Kristu Ġesu. U kull ma smajt minn għandi quddiem ħafna xhieda għaddih lin-nies ta' fiduċja li huma stess ikollhom il-ħila li jgħallmuh ukoll lill-oħrajn. Bagħti int ukoll miegħi bħala suldat tajjeb ta' Kristu Ġesu. L-atleta ma jieħux il-premju jekk ma jkunx mexa skont ir-regoli. Il-bidwi li jitħabat għandu jkun l-ewwel wieħed li jieħu mill-frott. Ifhem x'qiegħed ngħidlek, il-mulej jagħtik li tifhem kollox. Ftakar b'Ġesu Kristu li qam mill-imwiet, li hu min-nisel ta' David, skont l-Evanġelju li ħabbart jien. Għalih jien qiegħed imbagħti sal-irbit tal-ktajjen bħalli kieku għamilt xi delitt.
imma l-kelma ta' Alla ma hijiex marbuta. Għalhekk kollox nieħu bis-sabar għall-imħabba ta' dawk li Alla għażel biex huma wkoll jiksbu s-salvazzjoni li hi ta' glorja għal dejjem fi Kristu Ġesu. Din kelma ta' min joqgħod fuqha. Jekk aħna mitna miegħu qatt ngħixu miegħu wkoll. Jekk insofru bis-sabar qatt insaltnu miegħu wkoll. Jekk niċħduh jiċħadna hu wkoll. Jekk nonqsu mill-kelma li tajna u jibqa' jżomm kelmtu għax hu ma jistax iqarraq bih innifsu. F'dan fakkarhom u iddibhom sewwa quddiem Alla. La ma joqogħdux jintilfu fil-kwestjonijiet dwar kliem li ma jiswa għal xejn ħlief biex jagħmel il-ħsara lil min jisimgħu. Għamel mill-aħjar biex iġġib ruħek quddiem Alla bħala bniedem li għadda mill-prova, bħala ħaddiem li m'għandux imxiex jistħi li jxandar bir-reqqa il-kelma tal-verità. Il-kelma tal-mulej. Min iħares il-kmandament u jgħallimhom lill-oħrajn dan kbir jissejjaħ fis-saltna ta' smewiet. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Mark. Mela fl-aħħar Ġesu wera ruħu lil-11 stess waqt li kienu fuq il-mejda. U qalilhom morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelju lil ħolqien kollu. Min jemmen u jitgħammed isalva. Iżda min ma jemminx ikun ikkundannat. U dawn huma s-sinjali li jsieħbu l dawk li jemmnu f'ismi ikeċċu xjaten, jitkellmu bil-sna ġodda, jaqbdu srib bidejhom. U jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt, ma jagħmlilhomx ħsara, iqegħdhom idejhom fuq il-morda u dawn ifiequ. U hekk il-mulej Ġesu wara li kellimhom kien imtella s-sema. U qagħad in-naħa tal-lemin ta' Alla. Huma mbagħad marru jipritkaw kull imkien u l-mulej kien jaħdem magħhom u jwettaq il-kelma bil-mirakli li kienu isiru magħha. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Hija ta' grazzja kbira lina li qegħdin nofru din il-Quddiesa hawnhekk fejn huma miġbura wkoll fdalijiet ta' San Ġorġ Preca. U llum nitolbu ħafna l-interċessjoni tiegħu. Ġorġ Preca twilet il-Belt Valletta fl-1880 u miet f'Santa Venera fl-1962. Ta' 8 snin il-familja tiegħu ġiet toqgħod il-Ħamrun. U hawnhekk għex il-parti l-kbira tal-ħajja tiegħu. Għaliex Santa Venera mbagħad kellu jiċċaqlaq bid-dar lejn l-aħħar snin ta' ħajtu. Kien magħruf mill-poplu tagħna bħala saċerdot qrib ħafna ta' Alla. Fl-1907 flimkien ma' grupp ta' żgħażagħ fosthom Eugenio Borġ waqqaf il-fera maskili tas-Soċjetà tad-Dottrina Nisranija li mbagħad bdiet tissejjaħ MUSEUM.
li Don Ġorġ għaraf jaqbel għal-Latin f'talba li tfisser mulej, jalla id-dinja kollha segwi timxi wara l-Evanġelju tiegħek. Fl-1910 flimkien ma' Ġannina Kutajjar waqqaf il-fera tan-nisa. U hekk fil-parroċċi tagħna nibtu ċentri ta' katekezi. Illum dawn naqsu huma ċentri li kważi huma ħabs ta' katekezi, imma l-bżonn tat-tagħlim għadu magħna. Ma ninsewx kelma, frażi li kien iħobb jirrepeti ħafna Don Ġorġ: it-tagħlim u l-għajn ta' kull ġid. Illum kont qed naħseb kieku Don Ġorġ kellu jiġi jkellimna llum, x'jgħidilna? X'istedina jagħmel lill-poplu Malti u Għawċi fil-jum tal-festa tiegħu din is-sena? Qegħdin ngħixu fi żmien ta' pandemija. Nitolbu l-interċessjoni tiegħu biex neħilsu minnha b'wiċċ il-ġid. Imma aħna nifhmu li ma nistgħux neħilsu mill-pandemija weħidna, imma rridu naħdmu id fit. Mhux biss bħala pajjiż, imma bħala familja ta' pajjiżi madwar id-dinja. Il-Papa Franġisku milux il-menta li junutli il-pajjiżi onja li għandhom il-mezzi jaħsbu li ħarġu mill-pandemija jekk il-pajjiżi l-fqar għadhom għaddejjin minn din il-burraxka. Għax ġo familja inutli ifiqlek it-tifel il-kbir jekk iż-żgħir għadu marid b'xi ħaġa tittieħed. Min kellu tfal bil-ħobża xajdula, bil-ħosba qed inħawwad illum. Bil-ħosba jaf xi ġifieri. Inutli jkollok wieħed għaddielu, imma l-oħrajn. U hekk ukoll id-dinja, din il-familja, hemm bżonn naħdmu jitfit. L-ewwel kelma li jgħidilna Don Ġorġ hija biex nieħdu ħsieb xulxin. It-tieni kelma li nħoss li jixtieq jgħidilna bħala poplu, u din mhux biss qala fi żmienu imma kitiba, li hemm bżonn naħfru lil xulxin. Kellu kelma liha il-mansuetudni. Kiteb ittra lill-poplu, ittra popolari semmija, fuq il-mansuetudni. Din il-qawwa li taħfer mill-qalb lill-edewa tiegħek lil min għamillek xi deni. Kien ħobb jippridka fuq il-paċenzja. Ġejna hawn għal 4 ijiem biex nieħdu paċenzja. Imma l-paċenzja tfisser ukoll li jiena nissapporti xi kontrarju mingħajr ħafna fratterija, mhux għax ma tgħidx. Imma iżjed ma tinsija ma timxi l-qudiem, iżjed tkun liberu, iżjed jkollok il-paċi. Għallimna dik it-tislima sabiħa ta' Kristu l-xoxt li l-isqof jibda il-Quddiesa biha: il-paċi magħkom, il-paċi miegħek. Kemm tkun ħaġa sabiħa li nifhmu din it-tislima ta' Kristu l-xoxt li San Ġorġ Preca poġġiha fuq fomna. Meta ngħiduha lil xulxin il-paċi miegħek, x'iridu nfissru? Li jien għandi l-anżità minn hawn sa putirjal għalik? Xi tfisser meta ngħidlek il-paċi miegħek?
ejjew nimxu fl-imkien, id fit għalon it-triq. Meta jħares lejn iż-żgħażagħ tagħna Dun Ġorġ, ta' ħajtu għalihom, x'jgħidilna? Mhux biex nieħdu ħsiebhom, biex nagħtuhom tagħlim sabiħ u mhux okkażjonijiet ta' vizzju. Qegħdin naħdmu biex id-droga kannabis issir legali. Nafu x'irridu, persważi li din l-aħjar ħaġa għaż-żgħażagħ tagħna, li tifel żagħżugħ jgħidilhom u dik tista' ma isek qed tixtri pakkett sigaretti tista' issa għandna l-liġi. Aħseb x'jiġri wara, kemm kien iħobb jirrepetiha din il-kelma Dun Ġorġ. Aħseb x'jiġi wara. Il-gwaj fil-familji, mhux għax m'għandniex, imma hemm bżonn nistidnuh, hemm bżonn ninżiduh, hemm bżonn l-awċ niftħulu l-bieb bera hekk, għaddi jidħol jekk jogħġbok. Ħassar li żgħażagħ tagħna dgħajfin forsi, jew impressjonati minn sħabhom, u l-ommijiet u l-missieriet ma jistgħu jagħmlu xejn għax legali. Aħna għandna liġi tajba ħafna li l-imħallef tgħidlu jiġi żagħżugħ quddiemek għejnu biex jaqta' l-vizzju, m'hemmx għalfejn tibagħtu l-ħabs. Imma li tgħid kollox sew, differenti d-diskors. Immaġinaw il-San Ġorġ Preca x'jgħid kieku jkellimna llum fuq din il-ħaġa. Li biex ta' parsi nagħtu rikreazzjoni li żgħażagħ tagħna nisquhom il-velenu lil moħħ. San Ġorġ Preca iħares lejna u jistedinna nibqgħu inkunu ħbieb tal-Evanġelju. Meta kelli xorti is-sibt li għadda nordna 4 żgħażagħ bħala saċerdoti, hekk għattilhom. Intom tridu tkunu mhux biss ħabbara tal-Evanġelju, twasslu aħbar tajba, imma intom stess tridu tkunu aħbar tajba. Bħalma kien aħbar tajba lina għal poplu Malti u Awċi l-Aziz Dun Ġorġ. Mhux ta' b'xi n-nies kienet tersaq lejh għal pariri, għat-talb. Mhux ta' b'xejn kienet tisma' l-kelma tiegħu biħġara. U l-diskors tiegħu ma kienx dejjem ħelu, imma kien rett. Kien il-kliem ta' missier li jħobb tassew. Ejjew nitolbu l-interċessjoni ta' San Ġorġ Preca biex aħna inkunu toma sabiħa tal-Evanġelju fis-soċjetà tagħna. Il-bqija fidejn il-missier li jafu ikabbar, isaqqi u jwassal għal-ħsad. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U għal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha lina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh,
U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben, li hu meqjum u mweġġa' flimkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda, Quddiesa, Kattolika, Apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal maħfra tad-dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew irresqu t-talb tagħna quddiem il-Missier bl-interċessjoni ta' San Ġorġ Preca. Nitolbu l-ewwel nett tal-Qudusija tiegħu il-Papa Franġisku biex kif talab tandrabi dun Ġorġ il-Papa jkollu l-faraġġ tal-imħabba devozzjoni u l-lejaltà tal-merħla afdata fidejh minn Ġesu. Nitolbu għalina l-isfijiet għas-saċerdoti, id-djakni, għal-katekisti tal-Knisja biex intmu lej tamilna tassew ħbieb tal-Evanġelju. Nitolbu għal-membri kollha tas-Soċjetà tad-Dottrina Nisranija MUSEUM imwaqfa minn San Ġorġ Preca. Nitolbu għas-soċi, għal-kandidati, għaż-żgħażagħ kollha li jattendu l-oqsma ta' din is-soċjetà imxerda madwar id-dinja biex huma jimxu fuq il-passi tal-Fundatur u jipperseveraw fil-vokazzjoni tagħhom. Nitolbu għall-lajċi, irġiel u nisa fil-Knisja kollha biex huma li f'San Ġorġ Preca sabu ħabib li fdom u apprezzhom, isibu wkoll rajja li jafdawhom u japprezzawhom. Nitolbu għal-ġenituri kollha nkwetati minħabba wliedhom biex bl-interċessjoni ta' San Ġorġ Preca ikollhom id-dawl jagħmlu kelma ta' ġid, ħarsa ta' ħniena u modrija, tmellisa ta' mħabba. Nitolbu għal Malta Għawdex biex aħna li saqqejna bid-dmugħ u l-ħaraq ta' San Ġorġ Preca nibqgħu nogħżu dan il-frott ta' qdusija. Nitolbu għal morda kollha tagħna. Nitolbu għal-jom il-fejqan bl-interċessjoni ta' San Ġorġ Preca. Nitolbu għal kull min hu milqud bil-pandemija, min għaddej minn momenti ta' ansjetà, taqtih il-qalb, min għandu nuqqas ta' tama l-futur, biex bl-interċessjoni ta' San Ġorġ Preca insibu fejqan, serħan il-moħħ u kwiet tal-qalb. Nitolbu għal ħutna mejtin kollha biex bl-interċessjoni ta' San Ġorġ Preca u tal-Qaddisin ikollhom il-mistrieħ ta' dejjem. Ilqa' mulej it-talb tagħna u għatina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Nofrulek Missier il-ħobbs u l-inbit biex bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek tbiddilhom fil-ġisem u d-demm tal-Verb tiegħek magħmul bniedem li lilu San Ġorġ Preca offra u ta' kull nifs ta' ħajtu u ħabb u ħabbar bħala laxqa ta' qalbu bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien inrodulek ħajr. Int qatt ma titlaq lill-poplu Qaddis tiegħek. U fil-ħina tiegħek bla qies tibatlu profeti u rajja li bħeġġa u b'umiltà ifakkruh fis-sejħa li għandu li jkun ġens maħtur, saċerdozju irjali, nazzjon Qaddis u poplu miksub għalik. Imnebbaħ minnek il-qassis tiegħek Ġorġ Preca, xorob sew mill-lajn safja tal-Evanġelju u mqanqal mill-kelma ta' Pawlu l-Apostlu missierna. Għadda t-talim tal-fidwa lil nies ta' fiduċja biex huma bħila jalmuh ukoll lill-oħrajn għall-akbar ġid tal-Knisja u għall-glorja tal-Verb tiegħek magħmul bniedem Ġesu Kristu Sidna. Biħ-tajja kollha tal-anġli ferħana l dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, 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 u li Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Quddiesa għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġerat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Unrodulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-sokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha
wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arrus tagħha San Giuseppe, mal-Appostli, mod speċjali l-Apostlu Missierna San Pawl, ma' San Ġorġ Preca u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u rina nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismu wieħed jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħniena tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħi d-nubiet tad-dinja, ħennin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja.
Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li tqarbilna missier bil-ġisem u bid-dem ta' ibnek li mgħallem divin tagħna. Għatina nitolbuk li fuq l-eżempju ta' San Ġorġ Preca infittxu b'qalb safja u nħobbu lil ħutna fl-umiltà u l-manswetudni bi Kristu Sidna. Qabel nagħtikom il-barka tiegħi xtaqt naqralkom silta mill-kitbiet ta' San Ġorġ Preca, tagħlim fuq x'jagħmel min iħobb lil Ġesu.
Min iħobb il-Ġesu jaħseb spiss fuq Ġesu. Min iħobb il-Ġesu iħares il-kliem ta' Ġesu. Min iħobb il-Ġesu jirrikorri għandu fil-bżonnijiet bħal ħabib għand ħabib. Min iħobb il-Ġesu jilmaħ f'kull nisrani il-persuna ta' Ġesu. Min iħobb il-Ġesu iħobb kull ma ħabb Ġesu. Min iħobb il-Ġesu jifraħ li jkun sofra xi ħaġa għal Ġesu. Min iħobb il-Ġesu ipatti d-deni bil-ġid. Min iħobb il-Ġesu jifraħ li jistqarru quddiem il-bnedmin. Min iħobb il-Ġesu jitpaxxa bl-isem ta' Ġesu. Min iħobb il-Ġesu jitkellem u jittaxxa jisma' fuq Ġesu. Min iħobb il-Ġesu jitenna li jara li l-nifsu jixbaħ f'xi ħaġa lil Ġesu. Min iħobb il-Ġesu iġarrab dulur jara ħoffis mill-bnedmin. Min iħobb il-Ġesu jinġibet lejn min ikun ifittex lil Ġesu. Min iħobb il-Ġesu ifittex mhux dak li hu tiegħu, iżda dak li hu ta' Ġesu. Min iħobb il-Ġesu iqim b'riverenza kbira lil San Giuseppe li rabbih. Min iħobb il-Ġesu jifraħlu li hu veru iben naturali ta' Alla. Min iħobb il-Ġesu iżuru spiss fl-Ewkaristija u jitħaddet miegħu. Min iħobb il-Ġesu jitnikket wisq għall-iskandli tad-dinja. Min iħobb il-Ġesu igawdi paċi perfetta u li jħoss li xejn ma jkun jonqsu. Min iħobb il-Ġesu iħabbrek li jaħdem għas-salvazzjoni ta' ruħu u tal-oħrajn. Min iħobb il-Ġesu jirringrazzjah li mitalina u li ħabbu tantu tant. Min iħobb il-Ġesu jittama li fismu jidħol fil-ħajja ta' dejjem. Min iħobb il-Ġesu jitarras mal-paċenzja u jimxi warah. Min iħobb il-Ġesu jiftakar fl-imħabba tiegħu lejna waqt kull prova, waqt kull tentazzjoni. Min iħobb il-Ġesu jara kollox fruha barra milli jħobb lilu. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. San Ġorġ Preca jitlob għalina.
ta' talba llum li sar mill-Awditorju tad-Dar Ġenerali tal-Mużew fil-Bla tal-Bajda, kif illum qed niċċelebraw il-festa ta' San Ġorġ Preca. Dan l-awditorju li beda jiffunzjona fl-1967 għadda minn proġett ta' rinnovament intensiv li dam għaddej madwar 3 snin u tlesta fl-2019. Bħal bieraħ 20 sena minn dan l-awditorju, il-Papa Ġwanni Pawlu II iltaqa' mal-membri tal-Mużew wara l-beatifikazzjoni ta' Dun Ġorġ. Fuq in-naħa l-oħra tal-awditorju insibu l-kappella tal-Madonna tal-Midalja Mirakoluża li fija insibu l-fdalijiet ta' San Ġorġ Preca u tal-ewwel Superjur Ġenerali Eugenio Borġ. Grazzi tal-li naqgħadtu magħna u nawguralkom il-ġimgħa tajba.